Ir-rapport annwali tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS għas-sena li għaddiet wera li l-kwistjonijiet marbuta mas-saħħa, abbuż ta' tfal, problemi minħabba dipendenza, vjolenza domestika u saħħa mentali kienu l-iktar problemi li ġew indirizzati. Matul is-sena li għaddiet ġew indirizzati kważi 25,000 każ b'aktar minn 23,700 persuna. Dan ifisser żieda ta' 4.5% fuq l-2022 u 141% fuq l-2012. Ħareġ li 85% li resqu għall-għajnuna kienu Maltin, l-iktar li marru kienu nisa 53% u l-iktar li jużaw is-servizzi kellhom bejn 18 u 39 sena. Il-kap eżekuttiv tal-FSWS, Alfred Grixti, qal li matul is-sena li għaddiet l-iktar każi riferuti kienu lill-Aġenzija Poċ b'36%, segwiti bis-servizzi tal-protezzjoni tat-tfal b'18% fejn qed jaraw 200 rapport ġdid fix-xahar. Arġajna żidna n-numru ta' professjonisti li jaħdmu magħna u fuq kollox illi qegħdin nidħlu fuq sma ġodda li qabel ma konniex nagħtu każhom, ġifieri ma kinux priorità. Traffikar uman, il-homelessness, anka għaw deċet tinżidu s-servizzi fej qabel ma kienniex preżenza. Iċ-chairman tal-FSWS George Borg qal li waħda mill-ikbar kisbiet tal-fondazzjoni f'25 sena kienet meta s-sena li għaddiet ħadmet bisħieħ biex 16 żagħżugħ u żagħżugħa ma baqgħux jgħixu fl-Istitut Konservatorju Vincenzo Buġejja u bekk tagħthom opportunità jibdew jgħixu f'residenzi fil-komunità għalli dan ħalla impatt pożittiv fuq dawn iż-żgħażagħ. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon qal li r-rapport annwali juri l-ħidma li qed iwettqu l-ħaddiema kollha tal-Fondazzjoni. Għalkemm in-numri meta tħares in-numri ta' kemm sar xogħol huma numri inkoraġġanti jibqa' dejjem importanti l-aspett uman. Kull ħidma soċjali hija ħidma umana. U allura rridu nibqgħu ninsistu, m'għandniex soluzzjoni ta' kollox, m'għandniex soluzzjoni għal kulħadd, imma l-aspett uman irridu nkunu hemm u le nies mhumiex numri u daqqatit f'mument diffiċli tagħmel id-differenza kollha. Temm jgħid li l-għan tal-FSWS ili tkompli tgħin lill-individwi u l-familji jissaħħu u jkunu membri integrali fis-soċjetà.